Simon Busuttil ikkonferma li d-deċiżjoni li l-oppożizzjoni tastjeni dwar il-vot fuq il-liġi tal-Unjoni Ċivili ttieħdet fl-interess tal-Partit u mhux tal-persuni milquta. Għal-mistoqsijiet ta' One News dwar l-għażla tiegħu, Busuttil qal li din kienet deċiżjoni ta' għaqda. Il-Partit Nazzjonalista, illi huwa partit miftuħ li jiddiskuti demokratiku, ħa deċiżjoni ta' għaqda. Iżda kull ma jmur qegħdin iqumu dubji dwar kemm l-għan ta' Simon Busuttil intlaħaq. Mhux biss għax Claudette Buttigieg ħarġet tajt fil-miftuħ li riedet vot ħieles, iżda wkoll għax l-astensjoni kisbet il-kundanna ta' bosta. Il-membri fl-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Ingrid Browning u Jean-Claude Mikallef, il-preżentatur Frank Psajla, l-eks deputat Karl Guder u l-eks kandidat Edward Demikoli kollha kienu kritiċi ta' din id-deċiżjoni. Bħalhom opinjonisti bħal Claire Bonello, Lino Spiteri u Mark Anthony Falzon. Intant waqt żjara f'kumpanija fil-Marsa, il-kap tal-Oppożizzjoni kien skomdu għall-aħħar iwieġeb il-mistoqsijiet ta' One News dwar is-suġġett. Qabel illi għandna nastjenu. Jekk kienu. Okay. Naħseb kien fadalli xi imma insomma. All right, grazzi. Għax ma weġibniex il-mistoqsija li għamiltlek. Jiena l-ewwel saqsejtek fuq il-pożizzjoni li ħadt inti fejn tidħol il-liġi dwar l-Unjoni Ċivili. Il-fatt illi ma ħallejx il-membri fih dan l-oppożizzjoni jivvotaw kif iridu huma. Il-mistoqsija weġibta, forsi mhux bitekx ir-risposta għandek mistoqsija oħra? Ma tixtieqx twiġibni, ġifieri fuq li għadni kemm saqsej. X'għattija? Grazzi. Nistgħu nkomplu nistaqsija lix. Kuljum ħankunu fl